Il-ħaddiema mid-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi għaddejjin b'ħidma ta' manutenzjoni u tindif fuq numru ta' ġibjuni matul ix-xhur tas-sajf. Din il-ħidma qed isir biex l-ilma tax-xita minflok jinħela jinġabar f'dawn il-bjar biex wara jintuża għal skopijiet agrikoli. Il-perit Mario Ellul spjega fiex tikkonsisti l-ħidma ta' tindif u restawr tal-ġibjuni. Dawn ix-xogħlijiet jikkonsistu fit-tindif, jiġifieri tindif tal-ħama li jakkumula matul iż-żminijiet, kif ukoll rinnovar tal-kisi ta' dan il-ġibjun imħabba li partijiet instabu li huma difettużi, beruq minn taħtom, eċetera, allura dan għad dbaqnu, reġgħu tneħħew, dbaqnu, unksew bir-ramel u s-siment u taħlita ta' sider miegħu. Issa jonqos ukoll illi jinżebaħ kollu sewwa bil-taħlita ta' ramel ta' siment u siler, kif ukoll tindif ftuħ ta' fili li għandna fl-art ta' xl-artija tal-konkos u mbagħad jingħataw il-qatran ħalli kemm jista' jkun dal-ġibjun ma jitlifx ilma. Waqt żjara f'wieħed mill-ġibjuni li qed jiġu rrestawrati fiż-Żejtun, il-Ministru Chris Bonnet u s-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia tkellmu dwar l-importanza ta' dan ix-xogħol biex ma jinħelix l-ilma minħabba li fost l-oħrajn il-ġbier tal-ilma u ta' għajnuna l-bdiewa li jużawh għal skopijiet agrikoli.